iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittiba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari? La toqtolx, imma jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla għal ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu il-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu in-nar tal-infern. Mela, jekk tkun qiegħed ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn il-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek, minn hemm ġew ma toħroġx qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti tiġi imkaxkar mir-rabja jew mill-korla. L-ewwel persuna li beda jobot lil ħuħ kien Kajin. Id-dnub ma jseħħx mix-xejn. L-ewwel jikber bħal żerrija fil-qalb tal-bniedem. Jekk ma jsirlux qassa bl-istess grazzja ta' Alla, huwa jikber bħalma jikber il-ħaxix ħażin u jifga it-tilja li tkun qed tagħti l-frott. Ġesu jindirizza l-kwistjoni tal-ħarsin tal-kmandamenti mad-dixxipli tiegħu. L-iskribi u l-Fariżej kienu jorbtu l-emil it-tajjeb mal-ħarsin ta' dak li kienet titlob il-liġi. Ġesu wissihom li huma kienu qegħdin iġibu fix-xejn dak li huwa l-essenzjali fil-liġi ta' Alla. Ġesu jipponta lejn il-qalb bħala żerrija tax-xewqat u l-għażliet tagħna. Sakemm wieħed ma jħares ix-xewqat ħżiena, il-qalb tisfa korrotta. Ġesu jipponta li jista' wieħed iżomm rabja għal xi ħadd f'qalbu. Din hi rabja egoista li tiffjorixxi u tibqa' hemm, li tieklok minn ġewwa, tmardek u li ma tmutx. X'inhi il-mediċina ta' kontra r-rabja? Il-ħniena u l-ħlewwa li joħorġu mill-qalb ta' min jażel li jħobb u jaħfer bl-istess mod kif jaħfrinna Alla. Inti żżomm rabja għal xi ħadd f'qalbek u qatt tlabt lil Alla jeħilsek minn dan it-toqol u jimlilek qalbek u moħħok bl-imħabba u l-verità tiegħu. Illum tista' tieħu deċiżjoni biex tagħmel dan. Mulej Ġesu, għatini l-grazzja li jiena nagħmel qassa sewwa max-xewqat u l-ħsibijiet li jimbtu fija biex dawk li jistgħu jkunu ta' ġid għalija jew għall proxmu tiegħi nikkultivhom u nkabbarhom, u dawk li jistgħu jagħmlu l-ħsara inqaċċathom mill-eruq qabel ma jkomplu jikbru u jagħmlu l-ħsara. Marija Omna, għatini l-istess qalbek
għax jien irrid inħobb lil Ġesu ibnek bħalma ħabbejtu inti. Amen.